Għallej liħor, sfortunatament, kienu diversi l-familji li kellhom iqattaw sigħat sħaħ mingħajr dawl. U minkejja li l-Ministru Mirjam Dalli tat il-kelma tagħha u l-assigurazzjoni li ma kienx se jiġri bħas-sajf li għadda, xorta waħda numru ta' lokalitajiet qed jiġu affettwati b'din il-problema. Sitwazzjoni li skont rapport maħruġ mill-Awditur Ġenerali ġejja fost l-oħrajn mill-fatt li fl-aħħar 10 snin il-Gvern ma investix biżejjed fid-distribuzzjoni tal-elettriku minkejja iż-żieda fit-temperaturi u fil-popolazzjoni. Matul il-lejl li għadda dawl spiċċan qataf partijiet ta' swieq il-Gżira u anke San Pawl il-Baħar. Dan, apparti li anke l-Awċin reġgħu esperjenzaw tuħ fil-provvista tal-elettriku. Din il-ġimgħa il-Malta Today qalet li Lena Malta qed timxi b'arroganza kif fil-waqt li din l-entità qed tgħid li l-tuħ tad-dawl tas-sajf li għadda kien kawża ta' mewġa ta' sħana li damet ġimgħa, ir-rapport tal-NAO qed jisħaq li ma kienx hemm biżejjed investiment. Bl-editorjal tal-Gazzetta jinsisti illi dan in-nuqqas kbir kontribwixxa għal ġufija kbira fil-grid tal-elettriku għad-detriment tal-familji Maltin u Awċin. Il-Malta Today ċanfret għal darb'oħra lil Lena Malta illi deskriviet il-konklużjonijiet tal-Awditur Ġenerali bħala sempliċi opinjoni. U hija xi ħaġa tal-mistħija kif skont l-entità governattiva kulħadd jinsab żbaljat minn barrajn. Intant il-Partit Nazzjonalista fi sqarrija insista li huwa inaċċettabbli kif l-informazzjoni dwar l-operat ta' Lena Malta tinħeba b'mod konsistenti. L-isqarrija teżiġi illi il-Ministru Mirjam Dalli tagħti din l-informazzjoni immedjatament u tajt eżattament x'qed jiġri. Fin-nuqqas ta' dan, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jikkonsidra passi ulterjuri.